Il-ġimgħa d-dieħla jkun hemm laqgħa plenarja jiġifieri fejn il-pajjiżi kollha li huma mdaħlin fil-proċess tal-FATF jieħdu d-deċiżjoni tagħhom. Aħna jidrilna li bil-ħafna xogħol li sar jistħoqilna li ngħaddu. Il-manival diġa għaddiena, il-manival għallinna li minn 40 rakkomandazzjoni tal-Financial Action Task Force, l-FATF, aħna fost l-ewwel membri tal-manival li addottajna u qed inħadmu dawn il-rakkomandazzjonijiet. Għamilna ħafna xogħol, li mhux biss tibdil tal-liġijiet imma tisħiħ ta' strutturi biex ma jkollniex ħasil ta' flus f'pajjiżna, biex ma jkollniex finanzjar ta' terrorizmu. Dan huwa xogħol li jrid tibqa' dejja għaddej, hija sfida tiffaċċja d-dinja kollha, hija sfida li jiffaċċjaw il-pajjiżi kollha. U nemmen li biex xogħol li għamilna ma jistħoqilniex, li niġu kastigati b'xi mod minħabba li għamilna xogħol. Kieku il-manival ma qalx li aħna adottajna l-40 rakkomandazzjoni tal-FATF, kieku ma nitkellimx hekk. Imma l-manival stess jidrilha li aħna daħħalna ħafna minn dawn ir-rakkomandazzjonijiet u qed nimxu magħhom, jidrilna li l-familji tagħna pajjiżna, l-poplu tagħna jistħoqlu jibqa' jimxi il-qudiem, joħloq ix-xogħol, joħloq il-ġid, aħna rridu xogħol onest, rridu ġid onest u nemmen li pajjiżna jistħoqlu li jitħalla jaħdem.